L-ewwel lejl tas-sena kien wieħed bla fatalitajiet fejn il-pulizija waqfet total ta' 558 sewwieq f'diversi ispezzjonijiet li saru madwar il-Gżejjer Maltin. Minn dawn is-sewwieqa kienu 3 biss li nstabu jsuqu taħt l-effett tal-alkoħol. L-operazzjonijiet raw il-parteċipazzjoni tal-pulizija mis-sezzjoni ta' traffiku flimkien ma' dawk mis-sezzjoni tal-Klieb. L-Ispettur Pier Guido Saliba li mexxa dawn l-operazzjonijiet qal kif matul dan il-lejl il-pulizija komplit tibni fuq is-suċċessi ta' snin li għaddew. Madankollu wera d-diżappunt tiegħu li għalkemm ftit xorta kien hemm persuni li sugraw jixorbu u jsuqu. Wieħed minnhom anke kiser ir-rekord bħala l-ammont kemm kien għoli fejn jidħol alkoħol. Kien perikolus immens kemm għalih u kemm għal ħadd ieħor. Tantu li għallu ftit qasbis induna li qed nippruvaw nwafquh. Instabu regolarità oħra bħal sewqa mingħajr liċenzji, sewqa mingħajr polza ta' assigurazzjoni, difetti fil-vettura, difetti ta' sigurtà fil-vettura. L-Ispettur Saliba qal kif il-ħidma kienet ikkaratterizzata minn numru ta' road checks bilan li tiżdied il-viżibilità tal-pulizija u tkun ta' deterrent tal dawk li jsuqu b'mod irresponsabbli. Saru spezzjonijiet ukoll għad-droga u l-esplussivi. Fejn nibdew road check ferja u mbagħad naqilbu ferja oħra għalax konna nafu anke kif ċertu nies jippruvaw jevitaw dawn ir-road checks billi jużaw social media, billi jużaw radios u sistemi differenti biex jgħidu fejn qegħdin il-pulizija biex mbagħad huma jsibu toroq alternattivi. Imma lemma ħasbux u għalli aħna konna ġa nafu bihom dal-affarijiet allura bdejna nċaqalqu road checks minn post tal-ieħor għal jmorru biex jevitawna minn triq u jsibuna fi triq oħra. Viżibilment tajjin wara sigħat twal ta' ħidma Saliba kellu kliem ta' apprezzament tal-uffiċjali kollha li ħadmu f'dawn il-jiem il-bogħod mill-familja. Bissa aħna mbagħad inkunu qegħdin għall-elementi għall-anka sposti għal nies li ma jridux jimxu mar-regoli u anka ċerti nies tagħna li jkunu għamlu sigħat twal ħafna u allura mbagħad ikunu għajjenin u laqqas wara ma jkunu jifilħu jqattaw il-ħin mal-familji. Dawn huma sagrifiċi li nagħmlu u għad-dover tagħna ħadna ġurament u qed nippruvaw naqdu l-poplu l-aħjar li nistgħu. L-Ispettur Saliba appella għal iżjed attenzjoni sabiex l-aħħar jiem ta' festi jispiċċaw mingħajr ebda fatalità frott l-irresponsabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.